Permezz tal-ħidma li twettaq dan il-Gvern l-Ena Malta ser tkun qed tqum fuq saqajja. Fi stqarrija maħruġa mill-Partit Laburista intqal li l-ħidma li tidher li kienet apprezzata mill-Aġenzija ta' Kreditu Standard & Poor's li bidlu r-rating tal-Ena Malta minn waħda negattiva l wieħed stabbli, il-Partit Laburista qal li dan kollu approvat ċara kemm il-ħidma sfiq li titwettaq minn dan il-Gvern f'dan il-qasam qed tħalli l-frott. Il-Partit Laburista qal li l-Gvern immexxi minn Joseph Muscat ħadem sa mill-ewwel ġurnata sabiex tiddawar ir-rotta tal-Ena Malta wara li wiret korporazzjoni fi stat diżastruż b'aktar minn 8 miljun euro f'dejn. Permezz tal-politika ġdida dwar l-enerġija fejn il-pajjiż ser ikun qed juża l-gass biex tkun iġġenerata l-enerġija u mhux iktar il-fjuwil li jħammeġ flimkien mal-proġett tal-pipeline u l-ftehim li dan il-Gvern għandu ma' kumpanija Ċiniża sabiex tinvesti fil-kumpanija Ena Malta. Dan il-Gvern se jkun qed idawwar mhux biss ir-rotta tal-Ena Malta, iżda b'mod segwenti anki l-ekonomija ta' pajjiżna. L-istqarrija tgħid li dan il-Gvern permezz tal-Ministru Konrad Mizzi jinsab impenjat li jdaħħal aktar serjetà u kontabilità fit-tmexxija tal-Ena Malta għax kif qed joħroġ ċar mir-records li qed jinkixfu l-Ena Malta tħalli tar-rieħa. Il-kritika li l-Partit Nazzjonalista qed jagħmel dwar il-każ fejn instabu aktar files moħbija ta' każijiet li tħallew fil-ġebb hija kritika frivola. Dan għaliex dan il-Gvern qed jimxi mal-istess legal notice li għamel Gvern Nazzjonalista u llum stess nies li għamluha qegħdin jikkritikawha. Żgur li l-politika negattiva li biegħed jimxi l-Partit Nazzjonalista ta' Simon Busuttil mhux ser tkun qiegħda b'xi mod ixekkel il-mod ta' kif ser ikun qed jimxi dan il-Gvern sabiex l-Ena Malta terġa' tqum fuq saqajja, temmet tgħid l-istqarrija maħruġa mill-Partit Laburista.